Malta f'qalbna, għajta li l-poplu qed iħoss u jgħix kuljum. Dan qalu l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat f'diskors mistenni fl-għeluq tal-konferenza ġenerali annwali tal-Partit Laburista, illi bdiet ukoll il-vjaġġ għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fil-25 ta' Mejju li ġej. Huwa stqarri li Malta dejjem kienet ċentrali f'dak kollu li jagħmel il-Partit Laburista. Lin-nies jħossu li qegħdin mixjin il quddiem. Għax meta ngħidu Malta f'qalbna, infissru il-Maltin u l-Awċin f'qalbna. Infissru il-Maltin u l-Awċin f'qalbna għaliex naħsbu fihom l-ewwel. Il-Prim Ministru tkellem dwar kif is-suċċess ekonomiku ta' dan il-pajjiż qed iħossu kulħadd u semma wħud mill-miżuri li gawdew qed igawdi minnhom il-poplu grazzi għal dak li wieħed u fuq kollox wettaq il-Partit Laburista fil-Gvern. Fost oħrajn iż-żieda fil-pensjonijiet, żewġ budgets bla taxxi, roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, childcare b'xejn, mediċina li huma dejjem disponibbli, tnaqqis fil-listi ta' stennija, kwalità ta' arja aħjar, aktar ħin mal-familja, trasport b'xejn għall-istudenti u ħafna aktar. Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat qal li l-isfidi huma wkoll parti mill-viżjoni ta' pajjiżna għaż-żmien li ġej għall-futur li qasam fit-tlieta, l-infrastruttura, l-innovazzjoni u l-inklużjoni. Il-Prim Ministru qal li l-Partit Laburista għandu soluzzjonijiet għall-isfidi li jinħolqu kontrarju għal ħaddieħor li mu joffri xejn. Stqarr li jippreferi pajjiż li jkollu konsegwenzi tal-progress milli konsegwenzi ta' pajjiż ta' ġnat kif instab fl-2013. Fuq kollox fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru qal illi tinħass il-viżjoni ta' partit inklusiv. Iridu jgħidulna soċjalisti? Mela aħna qatt stħajna li aħna soċjalisti. Iżda min ma jiddejjaqx illi jissejjaħ soċjalist, ma jiddejjaqx li jissejjaħ inklusiv. Li aħna ma nqattawx ħinna nibnu l-ħitan, aħna nqattaw ħinna niftħu l-bibien. Li noffru l-opportunitajiet mhux biss għal min jiflaħ u jista' iżda għal kulħadd. Li nifhmu u ngħinu lil min jaqa' lura. Sejjaħ li soċjalist, sejjaħ li soċjalist. Sejjaħ li soċjalist demokratiku, progressiv, liberali, sejjaħ li Ewropew. Sejjaħ li Malti imma fl-aħħar mill-aħħar. Il-Prim Ministru ma naqasx milli jitkellem dwar il-housing u qal li fi ftit ta' żmien ieħor se jkun hemm proġett ta' housing affordabbli li se jagħti saf ieħor ta' stabbilità lis-suq tal-proprjetà u joffri għażla aktar wiesa' u ta' kwalità lil min ma jaffordjax ċerti proprjetajiet. Fl-għeluq tad-diskors tiegħu il-Prim Ministru fisser x'inhi l-għażla li għandu qudiemu l-poplu fil-25 ta' Mejju li ġej. Għażla ta' min minnu l-aktar kompetenti, għażla fuq il-viżjoni tal-pajjiż, fuq l-esperjenza ta' min taf fejn int miegħu u stqarr li fuq kollox Joseph mhux se jieqaf b'sobtu. Min huwa l-aktar kompetenti biex jimexxi? Joseph jew Delia? Min għandu viżjoni għal uliedna? Joseph jew Delia? Ma min tafu fejn qegħdin? Ma Joseph jew ma Delia? Min jista' joffri s-soluzzjonijiet, Joseph jew Delia? U nassigurakom li Joseph mhux se jieqaf b'sobtu. Fuq kollox saħaq li huwa qiegħed hemm biex joffri viżjoni għal pajjiż li tant iħobb quddiem moviment illi ta' ħafna u hawn tenna kif dan il-moviment verament għandu lil Malta f'qalbu. Għaliex il-pensjonanti qegħdin f'qalbna, il-ħaddiema qegħdin f'qalbna, il-poplu qiegħed f'qalbna, għawdex qiegħed f'qalbna, fuq kollox Malta hija f'qalbna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.